Daħlet fis-seħħ l-Istrateġija Nazzjonali għall-Anzjanità Attiva s-7 snin li ġejjin billan li tipproteġi drittijiet ta' persuni akbar fl-età filwaqt li tħarishom minn sfidi bħal l-abbuż u l-esklużjoni soċjali. Din l-istrateġija ġiet imnedija mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela li saħaq dwar l-importanza tagħha b'mod speċjali meta wieħed jikkunsidra l-fatt li fi żmien 30 sena il-popolazzjoni ta' persuni li għandhom 80 sena jew aktar mistennija titripla. Il-Ministru qal li l-għana ewlieni tal-istrateġija hija li jiġu protetti l-anzjani minn diskriminazzjoni għabbażi tal-età filwaqt li sservi ta' katalista li twassal għall-aqwa kura fis-soċjetà. L-istrateġija hija maqsuma fuq 3 pilastri bl-ewwel wieħed ikun l-inklużjoni soċjali. Din se tiġi miksuba permezz ta' numru ta' inizjattivi bi wħud minnhom ikunu t-tagħlim f'kull età, b'mod speċjali tagħlim dwar it-teknoloġija tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni. It-tieni pilastru jirrelata mal-anzjanità ħilsa mill-mart li tirreferi għal proċess ta' ħarsien tas-saħħa fiżika u mentali fost l-oħrajn. Dan il-pilastru se jkun qed jintlaqa permezz ta' inizjattivi fosthom it-tixrid tal-għarfien relatat mal-ħarsien tas-saħħa kif ukoll l-estensjoni tal-kura fil-komunità għall-anzjani. Il-Ministru Abela tkellem ma' dan l-istazzjon dwar kif it-tielet pilastru huwa marbut mal-impenn li jiġu indirizzati id-diversità u l-inugwaljanza fost l-anzjani. Lill-anzjani tagħna li pereżempju huma omosessuali, lesbjani, bisessuali, daw dis-sezzjoni ta' anzjani m'għandix tiġi tkun diskriminata. Ġifieri aħna dill-istrateġija dawn it-tliet pilastri fihom diversi inizjattivi li aħna attivament ħanaħdmu biex ikunu kompjuti f'dawn is-7 snin li ġejjin. Il-Ministru Abela temm jgħid li huwa ċert li din l-istrateġija se tħalli impatt pożittiv fuq id-dinjità u l-awtonomija tal-anzjani kollha f'pajjiżna.